Messaġġ ta' tama illi nhar is-Sibt tinkiteb paġna ġdida fl-istorja ta' pajjiżna. Mill-4 ta' Ġunju, il-Forza Nazzjonali hija lesta illi tmexxi l-pajjiż. Tama li jkollna gvern li tassew jaħdem għas-suċċess tiegħek u tal-familja tiegħek u determinazzjoni għaliex verament inħobbu lil Għawdex u nħobbu lil Malta. Kim dan il-kliem ta' viżjoni u kuraġġ li ġie fit-tmiemu l-mass meeting tal-Forza Nazzjonali illi sar f'Għawdex it-3 filgħaxija, fejn ispikkat mill-ġdid il-preżenza u l-entużjażmu ta' eluf ta' żgħażagħ, familji u ħaddiema. Id-determinazzjoni tagħna hija li nikdbu flimkien paġna ġdida fl-istorja ta' pajjiżna. Id-determinazzjoni tagħna hija li nagħmluha ċara sa nhar is-Sibt illi l-għażla hija waħda, illi l-għażla hija ċara, illi l-għażla hija bejn Muscat, Joseph Muscat, illi nafu illi qabad imwexxa fuq it-triq tal-korruzzjoni u t-triq l-oħra, it-triq tagħkom, it-triq tal-poplu Għawġi, it-triq tal-poplu Malti, it-triq tal-futur, it-triq li qed isejħilna nażlu pajjiżna, l-għażla għal pajjiżna. U quddiem din l-għażla aħna il-kol flimkien qegħdin ngħidu u se mmorru nivvutaw u ngħidu bl-aktar mod ċar. Iva, jiena nażel Malta! Fid-diskors li jagħmel fir-Raba ta' Għawdex il-kap tal-Partit Nazzjonalista foka l-messaġġ tiegħu fuq il-proposti favur l-Lawċin. Forza Nazzjonali terġa' tagħti l-Isptar Ġenerali lura lil-Lawċin u nibdew naraw it-twettieq ta' proġett tant importanti għal Għawdex. Hemm proġett illi ikun l-akbar proġett ta' infrastruttura illi qatt sar mhux biss f'Għawdex imma li qatt sar f'Malta u Għawdex. Hemm proġett illi għalija huwa ħolma nazzjonali u huwa ħolma illi aħna biħsiebna inbidlu f'realtà. Waqt dan il-mass meeting Simon Bużutti reġa' appella lil first time voters, lil Laburisti Għawġin u lil Nazzjonalisti li fil-passat kienu mweġġa sabiex dawn is-Sibt li ġej huma wkoll jażlu Malta. Jonqos ħaġa waħda. Jonqos illi nhar is-Sibt immorru nivvutaw biex dan il-programm nibdew inwettquh flimkien mill-ġimgħa d-dieħla. Dak l-unika ħaġa illi jonqos. Remember we used to run to the corner of 69. Yeah, they would come chasing us. We find a new Kien mass meeting hawnhekk ġew Għawdex karatterizzat mill-entużjażmu kbir tal-folla preżenti, partikolarment il-mijiet ta' żgħażagħ illi imlew it-tiġrija fir-Raba ta' Għawdex. Issa il-mixja ta' din il-Forza Nazzjonali tkompli tissaħħa, tkompli għaddejja nhar il-ħamis li ġej bl-aħħar mass meeting fuq il-fosos tal-Florjana. Robert Cremona għal Net News mir-Raba ta' Għawdex.